Il-Gazzetta The Sunday Times illum żvelat kif ħaddiema tal-Gvern ġew imqabbda jibnu struttura tal-injam biex isservi bħala veranda fid-dar privata tal-Ministru Carmelo Abela fiż-Żejtun. Il-veranda allegatament inbniet waqt il-ħin tax-xogħol u l-ħidma kienet koordinata mill-mara tal-Ministru. Il-Gazzetta tikkwota sorsi li tkellmu mat-Times fl-aħħar xhuru li jindikaw kif ix-xogħol sar minn tal-anqas żewġ ħaddiema mill-uffiċċju tal-Ministru. Wieħed minnhom huwa Mastru Daxxa illi mar diversi drabi fid-dar ta' Carmelo Abela biex ikejjel il-post eżatt fejn kellha tiġi żviluppata din il-veranda, struttura li tidher ukoll minn ritratt li ġie ppubblikat mit-Times. Jirriżulta li n-nies imlaħqa sew fil-Ministeru kienu jafu b'dan kollu. Filwaqt li x-xogħol sar fil-garaxx ta' dan il-Mastru Daxxa f'Ħallqormi ukoll fil-ħin meta suppost kien qed jaqdi doveri pubbliċi. It-Times qed tgħid li l-ħaddiema tħallsu biss tal-materjal. Meta ikkonfrontat b'dan il-każ, Carmelo Abela ma aċċettax li jagħti intervista rekordjata lit-Times għal biss illi rrid jiċċekkja sew għaliex ma jafx min bnielu din il-veranda fid-dar tiegħu stess. Imma kif wieħed kien jistenna, il-Ministru spiċċa rreaġixxa il-ħadd wara li ħarġet l-istorja fil-Gazzetta u bl-istqarrija tiegħu ikkonferma li sar dan ix-xogħol. Carmelo Abela qal li x-xogħol sar fl-2015 u li din kienet biss skontu struttura żgħira tal-injam. Saħaq illi x-xogħol sar fil-ġurnata tas-Sibt.